Forti Santirmu l-veduti li joffri servew ta' reklam tajjeb għal pajjiżna waqt kollegament internazzjonali, però li lin minn dan il-Malta Summit offre opportunità oħra biex is-650 ġurnalist f'pajjiżna jdu t-toma bnina ta' Malta. Minħobż biż-żejt għal xi diżerta tajba bħal kannol, ikel mill-itjeb li kien preparat minn ta' koki fosthom Ġenio Sultana. Bażikament ta' ikel tipiku Malti. L-għanna l-rkotta bil-ġbejnit, stuffed olives, galletti, il-ħobs bil-Malti, bil-żejt, bil-tuna, il-pork terrine, hawnhekk, mozzarella ta' Malta u cherry tomatoes. Li tismon biss ta' Alex Zaek f'menu li jinkluda ikel ieħor bħal timpana u ħut, ikla preparata biex taqta l-aptit u timla l-istonku tal-ġurnalisti u membri tal-medja preżenti f'pajjiżna li laħqu l-mijiet. Sultana stqar li għalih is-sodisfazzjon tiegħu tat-tim kienet tbissima fuq wiċċ il-ġurnalisti li wara sigħat ta' ħidma trejqu primarjament b'ikel Malti. Tħossok proud, jagħmlek proud, meta tarhom jieħdu pjaċir, jistaqsuk what is this, tu ħafna pjaċir. It's very nice. L-Ingliżi jgħidu li l-aħjar mod li jinqalb xi ħadd huwa permezz tal-ikel. Saqsina xi ġurnalisti waqt il-ħin tal-ikel u donnu verament l-ikel Malti niżel għasel. I just started. And this is wonderful, but we should speak in 5 minutes. No? Very nice indeed, yes. I particularly like your rabbit. You seem to be able to deal with rabbit very nicely.